Il-Partit Nazzjonalista fetaħ trust biex ikun jista' ibih il-każini tiegħu. Dan sostnih rapport fil-ġurnal Times of Malta. Din it-trust, li jisimha Patria Trust, hija reġistrata fuq l-indirizz personali tal-eks kummissarju elettorali tal-Partit Nazzjonalista Joe Borch. Madankollu l-flus miġbura qed imorru kollha għall-Partit Nazzjonalista. Minkejja li l-Kap il-ġdid Adrian Delia kien wiegħed li jrid isaħħaħ il-każini mhux ibihom, kien żvelat li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jagħmel l-oppost bil-ħsieb li bih 10 każini fuq perjodu ta' 10 snin. Nibda newden kif għandna inkabru il-każini tagħna mhux inbijawhom. Il-każini tagħna rridu intuhom ħajja ġdida, nifs ġdid. Il-każini tagħna huma d-djar tagħna. Il-każini li huma msemmija f'din it-trust huma dawk ta' Flerdeli, tal-Aniċi f'Ħal-Qormi, f'San Pawl il-Baħar, f'Bir Żebbuġa u fiż-Żejtun. Il-proċess tal-bejgħ tal-każin ta' Bormla wasal fi stadju avvanzat, hekk kif l-istess sorsi qalu li fuq il-proprjetà ġie ffirmat konvenju. Adrian Delia ikkonferma d-dejn multimiljonarju li għandu l-Partit Nazzjonalista li kull ma jmur dejjem qed jiżdied kawża tal-interessi. Dan kollu jikkonferma ħbar tal-ġurnal Kulħadd, meta l-ħadd li għadda żvelat kif Delia se jbih aktar każini. Dan għaliex, kif żvelat il-Malta Today, sal-bidu tas-sena d-dieħla il-kont bankarju tal-Partit Nazzjonalista se jinxef b'detriment għall pagi tal-ħaddiema tiegħu.